F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Nicole Buttigieg. Nicole reġgħet irritornat fuq One wara waqfa ta' sentej. Min Jannar li għadda kull nhar ta' ħamis qegħdin narawha tmexxi l-programm madwar mejda. Għal Nicole dawn is-sentej li ma rajniex fuq l-iskreens tagħna kienu sentejn ta' ħafna xogħol, ħafna studju, għattat ħafna ħin mal-kodba fil-fatt. F'Ġunju li għadda lil Nicole rajniha bit-toga. Wasalli għal widnejja li fil-karozza ta' Nicole tista' ssib żarbun għal kull okkażjoni. Imma kif għandha daw iż-żraben kollha fil-karozza? Niltaqgħu ma' Nicole minn hawn ftit ieħor għax prime time jibdissaw. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy you won't taste the difference. The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. St. Thomas Hospital. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time l-ewwel prime time ta' din il-ġimgħa llum it-2-3 ta' April. Dan il-weekend bdejna xahar ġdid. Beda x-xahar ta' April u ovvjament dan il-weekend kien l-ewwel ta' April dak li bl-Ingliż ngħidulu April's Fool nispera li rnexxilkom tagħmlu xi ċajta tajba xejn ngħiduha kif inhi m'hemmx għalfejn tistenna l-ewwel ta' April biex tagħmel ċajta tajba ma ċajta fl-ewwel ta' April tinżillek naqra iktar rasel. Jien l-iktar ċajta favorita tiegħi hija ċ-ċajta tal-hair dryer u t-terra. Żgur li ġieli rajtuha, timla l-hair dryer bit-terra mbagħad ovvjament meta jmorru jixelwa itir kollox u timla kullimkien u jintala dak li jkun. Jekk lest li tagħmel din iċ-ċajta trid lest li tnaddaf imbagħad wara li tkun għamilta. Imma waħda mill-isbaħ affarijiet fil-każ tiegħi eżempju li din iċ-ċajta qatt ma jistgħu jagħmluha lili għax jiena qatt ma nuża hair dryer. Wasal il-ħin biex nilaqgħakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. Kull nhar ta' ħamis narawha tmexxi l-programm madwar mejda fuq dan l-istazzjon. Nilqa' miegħi lil Nicole Buttigieg. Hello, Nicole. Hello, Owen. Kif in? Kif aħna? Sara tat-tajba. Grazzi tal-li aċċettajt l-istadina. Grazzi lilek. Is-soltu nkun qiegħda narak jiena d-dar fil-għaxija nkun ngħid waslet minn ta' ġurnata oħra. Issa-llum qegħdin naqraw Illum medha miegħek. Ġebidlek naqra l-ġurnata iktar Iva, iktar mis-soltu. tard. Isma' Nick, nhar is-sibt li għadda. Għamlulek ċajta jew għamilt? Mela, jiena on 1st April nkun on alert ħafna. Ġifieri għal kull messaġġ li nirċievi, għal kull kelma li nista' madwar jgħiduli, nkun on alert ħafna. Ovvjament ġieli l-emmulaw taqbiżli, ma nhar is-sibt ma rnexxilna nibilgħu xejn. Nick, għandi bżonn nirreġistrak jiena tal-edizzjoni ta' Prime Time. Isem ikun jom? Nicole Buttigieg. Nicole Buttigieg. Data ta' twelid? 19 November 1996. Is-sena li kulħadd kien qiegħed jisfen il-Makkarena. Ekku. 1996. Fejn inti mwilda Nick? Pieta. Pieta. Residenti. F'Gura. Gura. Professjoni. Gradwata b'Masters fil-Business Administration. Nick, is-sentej li għaddew għattajt ħafna ħin mal-kodba. Ekku. Kienu sentej mimlija ovvjament b'ħafna sfidi bej xogħol, bej il-ħajja personali. Iżda rnexxinna wkoll nitfgħu rasna hemmhekk biex nagħmlu l-istudju, rnexxinna wkoll gradwajt is-sajf li għadda. Isma' Nick, is-sentej li għamilt tistudja kienu sentej stressanti biex tipprova tlaħħaq mal-istudju, riċerka, eċetera, u kienu sentej li pratikament kienu sentej sbieħ għax kellek ċans tispeċjalizza fis-suġġetti li vera tħobb u li huma passjoni tiegħek. Le, kienu stressanti bla dubju, ġifieri meta tistudja feta kbira, ġifieri feta kbira, 26, imma meta tistudja f'dik l-età, ovvjament l-isfida dejjem tkun hemmhekk bejn titlaħħaq mal-affarijiet tax-xogħol, bejn titlaħħaq mal-affarijiet fil-ħajja personali. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar tgħid ħa nitfa' ftit l-efforts tiegħi hemmhekk għax fl-aħħar mill-aħħar dan li qed tagħmel biex inti jkollok futur aħjar, ġifieri l-istudju kemm meta nkunu għadna żgħar, kemm meta feta ikbar, li qed tagħmel huwa biex ikollok futur aħjar inti. Nick, kull nhar ta' ħamis minn Jannar li għadda, erġajna narawk fuq One, madwar mejda. Ma' Wayne? Madwar mejda kien esperiment. Jiena u Wayne fil-ħajja personali tagħna aħna ħbieb.
U dejjem konna ġilli niċċajtaw ngħidu min jaf xi darba nagħmlu xi ħaġa television flimkien, ġifieri Wayne kien jagħmel espresso, kien anke forsi ħass il-żmien li għandu bżonn bidla, u b'xi mod ħloqna dan il-kunċett flimkien ma' tmexxija ta' Wan ta' Madwar Mejda. Madwar Mejda huwa programm kif anke jaraw it-telespettaturi ta' Wan fejn minn ġimgħa l-oħra lqawhom ma' nies b'esperjenzi differenti. Jew nkella ma' entitajiet, aġenziji li għandhom xi storja x'jaqsmu għat-telespettaturi tagħna, storja li anke forsi hija ta' benefiċċju għat-telespettaturi tagħna. Ġifieri niftakar pereżempju kellna lil kap eżekuttiv tal-Housing Authority, kellna lil kap eżekuttiv li jmexxi l-aġenzija li qed tirregola il-kannabis f'Malta. Huma esperjenzi li żgur li min jarana jieħu xi ħaġa lura kemm u xi ħaġa li taffettwa l-ħajja tiegħu, kemm affarijiet ukoll relatati ma' ġrajiet kurrenti. Però Nick naħseb jekk tħares lura mill-episodju kollha li kellkom Madwar Mejda, naħseb wieħed mill-iktar b'saħħtu kien l-episodju dwar il-terremot li sar fit-Turkija. Fejn pratikament anke kellkom kollegamenti, ne? Ekku, hemmhekk irnexxinna naqbdu wkoll mal-ambaxxatriċi Maltija li qiegħda bbażata fit-Turkija. Ovvjament kellna anke wkoll membri mill-Protezzjoni Ċivili fil-programm illi kienu nkwetati wkoll u qegħdin jispjegaw ukoll is-sitwazzjoni tal-kollegi tagħhom li marru hemmhekk fit-Turkija jgħinu f'dik l-operazzjoni li kien hemm bżonn. Imma anke meta titkellem ma' l-ambaxxatriċi pereżempju, l-ewwel niftakar meta kont kellimta filgħodu biex ovvjament ngħidilha li filgħaxija ħankun qegħdin nagħmlu l-intervista kienet qalt li isma' l-intervista mhux problema li ssir imma jaf illi minħabba li hawnhekk għadna maħniex lura normal 100% jista' jkun illi tinqata' t-telefonata. U hemmhekk imbagħad tirrealizzaħna kemm fil-verità u Malta aħna lucky u ġifieri xi kultant meta tisma' dawn l-affarijiet tapprezza kemm aħna għandna biex inkunu fortunati. Ġifieri issa lil minn dak kollu li naraw fl-aħbarijiet internazzjonali bħala pajjiż għandna vera nkunu fortunati għax anke tħoss il-biża li qegħdin hemmhekk, ġifieri tibda tgħidli min jaf jerġa' x'jagħmel xi earthquake ieħor. Tinduna wkoll l-emozzjonijiet differenti li ġarbu persuni li jkunu għaddejjin minn xi esperjenza bħal din. Nick, wasal li fidejja ritratt, laħaj qabdek naqra nostalġija ta' ġranet tiegħek fil-kamra tal-aħbarijiet. Għarek tarfux dar ritratt. Huwa l-ewwel aħbarijiet lajt hemmhekk. Nick, ma nkunx żbaljat jekk ngħid ġurnata fil-kamra tal-aħbarijiet mhix bħal l-oħra. Letteralment. Issa bih li tkun taħdem fil-ġurnaliżmu u tkun taħdem fin-newsroom hija li filgħodu mort tax-xogħol. Bdejt il-ġurnata ovvjament aħna dejjem kienu konna dawk l-istejr naħsbu fuqhom aħna ħadmu għall-bulettin tas-7:30. Tippjana ġurnata mod, imma l-ġurnata tinbidillek kompletament differenti bl-affarijiet li jibdew jinqalgħu fil-pajjiż. Issa jekk hux pereżempju kellek pjanat li tmur tagħmel intervista l xi ħadd u sfortunatament ikun inqala accident li jkollok tmur fuqu. Jekk hux pereżempju jinnaf ġrat xi ħaġa kbira fil-pajjiż, forsi xi żviluppi politiċi li ħarbtulek ftit il-ġurnata tax-xogħol tiegħek. Bħala xogħol mhuwiex xogħol boring, jiġifieri mhuwiex dak it-tip ta' xogħol li tħalt f'uffiċċju għamilt 8 sigħat xogħol hemmhekk. U l-ġurnata lesta. U l-ġurnata lesta, ġifieri naħdmu long hours, min jaħdem fil-ġurnaliżmu jaħdem long hours ħafna, ġifieri pereżempju hawnhekk biss konna naħdmu 12 hours. Li huwa shift twil. Ġifieri letteralment tidħol filgħodu kmieni filgħodu titlaq għad-dar tard ħafna fil-għaxija u ġurnata tkun varjata ħafna, ġifieri ma tkunx tista' tippjana kull sekonda li tista' dejjem jinqala xi ħaġa. Xempju ta' dan kien it-23 ta' Diċembru 2016. Tħalt hawnhekk ġurnata bħal l-oħrajn int? Kien ġej żmien il-Christmas, ġifieri aħna żmien il-Christmas nkunu daqsxejn kwieti wkoll fil-Kamra tal-Aħbarijiet, ikollna dawk l-istejjer relatati mal-miliet li ovvjament telespettaturi jieħdu pjaċir bihom. Imma dakinhar konna għaddejn ġifieri għaddejn normal u f'daqqa waħda jidher li kien il-ħabta tal-offsinar. Bdew jgħidulna l-niżla ajruplan Malta maħtuf. Aħna tipo Malta mhumiex affarijiet daqshekk komuni forsi daqs pajjiżi internazzjonalment oħra. U mill-ewwel tipprova tara taqbad daqsxejn informazzjoni l emmula u niftakarni il-kollegi tiegħi niftakar xi ħadd minn newsroom kien daħal jagħmel breaking news. Jiena flimkien ma' kollegi oħra konna morna mad-dawra tal-airport biex naraw ftit x'inhu jiġri u minn fej l-aħjar niffilmja u l-attività li hemm. Ovvjament dejjem trid iżżomm f'moħħok jiġifieri din kemm f'dan il-każ partikolari kif ukoll anke f'każijiet oħra li jkollna dejjem titara li ma tellifx l-awtoritajiet għax l-awtoritajiet niftakar hemmhekk kien hemm il-forzi armati, pulizija, tim mediku għalli jista' jinqala.
tara li ma tellifhomx fil-ħidma tagħhom, ġifieri aħna vera nkunu rridu l-aqwa materjal għall-aħbarijiet imma tittaħdem anki in conjunction magħhom. Nicole, ħajkonna morru għal waqfa żejra ta' reklami. Kif niġu lura rridu nitkellmu naqra fuq il-karozza tiegħek, wasalli għal widnejja li ssib żarbuna l-kull okkażjoni fil-karozza. Xi ħadd dak informazzjoni tajba ħafna. Morru għal waqfa żejra ta' reklami, kif niġu lura nisimgħu id-dettalji kollha. Flexis Fortify fih doża qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Home Trends. Home Trends. Designed to love living. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Whole Earth Super Smooth Squeeze Peanut Butter. Made with 100% nuts. Simply shake and drizzle. Nature's Wonder Fuel in a bottle. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy, you won't taste the difference. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. Tile and Style. The Tile Center at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Nicole Buttigieg, il-Nicole narawha flimkien ma' win kull nhar ta' ħamis fuq dan l-istazzjon madwar mejda. Nicole, qabel tlaqna bdejna nitkellmu naqra fuq il-karozza tiegħek. Veru li jkun hemm żarbuna l-kull okkażjoni fiha? Iva, vera. Għaliex? Mela, jiena nsuq dejjem bi fleċċus nipprova, ma nsuqx bit-takkuna. Takkuna hija l-qalba ħafna, u għandna anki għax ftit qasira allura t-takkuna tgħinni biex nitwal ftit. U dejjem pereżempju anke fil-filgħodu biex inkun sejra x-xogħol dejjem niżżel żarbun miegħi mid-dar, imma nispiċċa dejjem nitilqu fil-karozza. Mbagħad dejjem ngħid issa ħansibu komdu, ħansibu hemmhekk. Li jiġri li meta ma nkunx ħirġa bil-karozza tiegħi, speċjalment fil-weekend, dejjem irid l-ewwel ninżel fil-karozza, nġib żarbun u mbagħad jissorja ruħu d-dar. Ma stajniex ma nikkommentawx wara li ovvjament sirna nafu din l-istorja ta' żraben fuq statement li sibna fuq il-Facebook tiegħek. Dort lill-Facebook ukoll. Iva, l-uffiċċju llum ta' prime time bdejna nitkellmu u kulħadd beda jsemmi. Għamiltu xogħol investigattiv tajjeb. Iva, bdejna investigaw illum. Qalu li dik fil-karozza żgur stilettos biss għandha. Le, l-stilettos ħassibhom ħafna għaddi, ġifieri kif qed ngħidu, ma tantx ħassib slippers, dal-aħħar bdejt nipprova nixtri naqas slippers l-emmulaw. Imma l-stilettos ħassibhom ħafna. Meta tidħol fuq il-paġna ta' Facebook tiegħek, issib dan il-kumment li l-inna vera laqatna bi stiletto in a room full of flats. Ekku. X'taħseb? Be unique always. Ġifieri meta tkun f'kamra mdawra b'ħafna nies, prova li inti tkun unique.
Dik għalija dik il-quote, nħodela dak il-terminu jiena. Nicole, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla ferħad gost li Grazzi sibt li il-ħin. tal-istadina u proset tal-programm. Napprezza għandi ftit rigali biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal kunna li kanna selezzjoni sabiħa ta' prodotti kun sabiex tagħmel ħajja naqra iktar interessanti fil-kċina u iktar iżid ħafna tomit tajbin mal-ikliet tiegħek. Kif ukoll grazzi għal nemnem għalik għandna xema li kull darba li tixela żgur li ser tiftakar fina għax ser timla d-dar briħa verat fuq. Grazzi Nicole. Grazzi Owen. El sabor, your cinema nachos. Kif drajtu tajjeb ta' kull nar ta' tnejn flimkien ma' Teljen ikonna kompetizzjoni ġdida biċ-ċans tagħkom li grazzi għal Teljen toħorġu rebbieħa jekk tirrispondu tajjeb għal domanda sempliċi li ntella fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi. Jekk tidħlu fuq owenbonici.tv hemmhekk se ssibu d-domanda tal-lum. Għażlu r-risposta tagħkom, ikkummentaw bir-risposta tajba u jekk kemm il-darba tikkummentaw tajjeb tkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħa tagħna ta' din il-ġimgħa. Qed nistennew ir-risposta tagħkom. Jien nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla ħanejd grazzi lil Zara tal-li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ u tinsewx għada fit-8 jien ħanerġa' nkun qiegħed hawnhekk u ovvjament inkun nista' nlaqgħakom ma' mistieden jew mistiedna oħra minn tiegħi. Jien ma fadalli xejn ngħidilkom li fil-lejla tajb grazzi tal-li kontu miegħi u s-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy you won't taste the difference. The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. Coliosh Greek yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.